Ir-riżultat storiku l-pajjiżna kiseb fil-lob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa żgur mhux forsi juri l-impenn tal-Gvern li flimkien mal-ħaddiema ta' dan is-settur jinvesti bil-qawwa favur l-atleti Maltin, mhux l-inqas dawk iż-żgħażagħ. Julian Sherry huwa wieħed minn 38 atleta li kisbu medalja tad-deheb fil-lob li din is-sena sar f'pajjiżna. Sabiex niksbu iktar tarif fuq is-suċċess li dan l-atleta Malti kiseb fl-squash, żornieh fl-Iskola Nazzjonali tal-Isport. Huwa qalilna li dak li rnexxielu jikseb kien possibbli grazzi għall-impenn min-naħa tal-iskola u min-naħa tal-familja li jżommu ħajja fih id-determinazzjoni li jkompli jitjieb fl-isport li tant iħobb. Spjegalna li fost it-taħriġ tiegħu huwa nagħta l-opportunità li jmur Santiago fi Spanja fejn tħarreġ ma' wieħed mill-aħjar 5 atleti tal-isquash fid-dinja. Il-training camps tawhom l-ispinta biex jaraw il-players professjonali kif jitrenjaw u x'għandhom bżonn jagħmlu biex ikunu professjonali. Julian kompla jgħid li minkejja li l-isport jagħtih importanza kbira dan ma jfissirx li taġempli l-edukazzjoni formali. Fil-fatt, grazzi għas-sistemi li tħaddam l-iskola kien possibbli għalih li jkompli jistudja filwaqt li jipprattika l-isport li tant huwa l-qalbu. Ma tlifx mill-edukazzjoni u xorta waħda grazzi ta' teachers ħalloni nidħol online u nsegwi u xorta waħda korreġew lil homeworks u ovvjament enitni biex wasalt li għamilt low levels u mort tajjeb. Kien hawnhekk fejn Julian ħadin l-opportunità u appella biex kull student li jingħata opportunità li tħarreġ barra minn Malta jieħu din l-opportunità li tippermetti lill-atleti mhux biss itejbu l-aspett fiżiku tagħhom iżda wkoll dak mentali. Mort xi tournaments kif ukoll training camps u rajt riżultati tajbin ħafna fejn anke tlajt fl-aqwa 20 tal-Ewropa. Min-naħa tiegħu il-kap tal-iskola Robert Magro semma raġunijiet għaliex l-iskola ħasset il-ħtieġa li tibgħat aktar minn 300 student f'dawn il-kampijiet tat-taħriġ. L-istudenti tagħna għandhom exposure barra minn Malta fejn jattendu training camps skont l-isports li jippratikaw biex huma jesperjenzaw x'jiġifieri ħajja professjonali. Rigward l-impenn li l-iskola tieħu biex tassigura li l-istudenti atleti jkollhom l-aħjar taħriġ possibbli, is-Sur Magro qal li permezz tal-għajnuna mill-Gvern l-iskola komplit tespandi l-opportunitajiet fosthom billi toffri skema postsekondarja l-istudenti li jixtiequ jkomplu jitħarġu filwaqt li jkomplu wkoll bl-edukazzjoni terzjarja tagħhom. L-istudent ħajtgħallem u ħajħares lejn l-isport blenti differenti għax aħna bħala skola l-għan tagħna huwa illi kif jispiċċaw mill-iskola nkomplu nissupportjahom. Fil-fatt aħna diġà għandna l-Sports Post-Secondary Scheme fejn fil-fatt kellna studenti s-sena rafet medalja grazzi naħseb ukoll l-iskola kontribut illi s-sorċa spiċċat mill-iskola xorta bqajna nagħtu għas-support. Huwa saħaq li l-iskola tagħmel minn kollox biex tassigura futur sabiħ għall-atleti żgħażagħ Maltin. Fosthom bilitejn li l-istudenti jsibu boros ta' studju lil minn xtutna biex jiksbu l-aqwa taħriġ possibbli fl-isport tant tal-qalbhom.